Fil-forti ta' San Luċjan f'Marsaxlok, ix-xjentisti li naħabirku sabiex jerġgħu jkattru l-popolazzjoni tar-rizzi li bħalissa ma jistgħux jinqabdu min-nies għax fuqhom hemm moratorju se jibqa' fis-seħħ sa Lulju tas-sena d-dieħla. Ma' TVM News l-uffiċjal xjentifiku Luke Zammit qal li wara li f'Ġunju li għadda nqabdu 200 rizza mill-baħar f'Marsaxlok u l-Qajjenza u tpoġġew fil-laboratorju ta' San Luċjan, mit-testiti li saru issa jirriżulta li r-rizzi huma miżmumin tajjeb għax qed jiklu, jikbru u qegħdin jipproduċu. Fisser din l-ewwel fażi fil-proġett bħala suċċess. Fejn għandek l-ilma jirriċerkola tru filters differenti biex inkunu nistgħu nżommuhom. Akklimajnihom għal kondizzjonijiet ideali tagħhom fejn ukoll sibna l-ikel l-aħjar ideali għalihom. Wara li dawn derrejnihom ġo dan l-ambjent biex ngħidulu hekk, wasalna għat-tieni fażi tagħhom biex dawn ikunu nistgħu nfaqsuhom. Fil-fażi li jmiss tal-proġett, il-friħ tar-rizzi se jitpoġġew f'laboratorju ieħor li nbena apposta f'San Luċjan stess sabiex ikunu magħrufa l-aħjar kundizzjonijiet li fihom jistgħu jgħixu, kif spjegat l-uffiċjal xjentifiku Chantel Spiteri. Hawnhekk ħajsiru trials differenti, nagħtu għalf tip ta' algi differenti biex naraw li rizzi jikbru sew, ikollhom survival rate għolja u fl-aħħar mill-aħħar lan ikun li nitfgħuhom nirrilaxxawhom fil-baħar. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Aquatic Resources Malta Frank Fabri esprima tama dan il-proġett iħalli l-frott tiegħu fis-sena li ġejja. It-tama tagħna hija illi fix-xhur illi ġejjin inkunu qed nagħlqu din it-tieni fażi u allura nkunu identifikajna dawn l-elementi kollha, jiġifieri r-rizzi żgħar ikunu nżammu ħajjin u narawhom il qegħdin jikbru skont kif indikat anke fil-letteratura fir-riċerka. Il-mira tagħna hi illi dawna jibqgħu ħajjin u nkunu nistgħu nirrilaxxawhom fl-ibħra tagħna. Ir-rizzi huma ħlejjaq tal-baħar b'sem importanti fl-ekosistema marittima x'fost oħrajn jassiguraw l-għajxin ta' 18 speċi ta' ħuta differenti.